Persuni residenti fid-djar tal-anzjani kif ukoll pazjenti rikoverati fl-Isptar Mater Dei Hospital se jkollhom l-opportunità jivvutaw qabel il-jum uffiċjali tal-elezzjoni ta' 30 ta' Mejju. One News tkellem mal-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt li spjega kif qed ikomplu preparamenti sabiex kull votant ikun jista' jeżerċita d-dritt demokratiku tiegħu bl-aktar mod aċċessibbli u organizzat possibbli. Gatt spjega li l-votazzjoni se ssir fid-djar kollha tal-anzjani li għandhom aktar minn 50 resident fejn il-votanti se jkunu jistgħu jivvutaw direttament ġewwa residenza tagħhom stess mingħajr il-bżonn li joħorġu minn hemm. Hawn min qed jistaqsi dwar id-dokument tal-vot tal-anzjani. Hemm anzjani li għandhom l-indirizz maqlub fuq il-home. Dak mhix problema li l-Kummissjoni Elettorali diġà ġabret id-dokument tal-vot qed issommu safekeeping. Dawk l-anzjani li ma tqasmilhomx id-dokument tal-vot il għaliex għad għandhom residenza l-antika reġistrata, dawk il-Kummissjoni Elettorali xorta qiegħda tiġborhom, iżommhom safekeeping u tihulhom dikinhar sabiex meta jitlu jivvutaw tagħtihulhom dak il-ħin stess. Jibqa' mbagħad dawk l-anzjani li laħaq tqasmilhom id-dokument tal-vot. Dawk li laħaq tqasmilhom dokument tal-vot importanti li r-relatives tagħhom u waslulhom dan dokument tal-vot lill-anzjani jew lill-Kummissjoni Elettorali sabiex is-sibt 23 ta' Mejju jkunu jistgħu jivvutaw ġewwa l-home stess. U spjega wkoll kif l-istess arranġamenti qed isiru għal pazjenti li fil-ġranet tal-elezzjoni jkunu rikoverati l-Isptar Mater Dei sabiex dawn ukoll ma jitilfux l-opportunità li jivvutaw. Dawk li ħajkunu rikoverati l-Isptar sa nhar it-tnejn 25 ta' Mejju fis-6 ta' filgħaxija dik il-lista ta' pazjenti dawk ħajkunu qegħdin jivvotaw il-ħamis 28 ta' Mejju ġewwa l-Isptar stess. Ovvjament ħajkunu b'mod awtomatiku fuq il-lista ta' votanti tal-isptarijiet, anke jekk joħorġu mill-isptar minn mit-tnejn sal-ħamis, dawk iridu jivvotaw l-isptar stess. Ħadkun qed tingħatalhom notice to voter lil daw il-persuni u importanti li jinġabrhom id-dokument tal-vot. Intant l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fakkar ukoll li f'każijiet fejn pazjent rikoverat ma jkunx jista' jiġbor personalment id-dokument tal-vot tiegħu mill-lasta tal-Pulizija, jistgħu jsiru arranġamenti speċjali sabiex id-dokument jitwassal direttament l-isptar fejn ikun qed jirċievi l-kura. Għal dan il-għan il-qarib jew il-pazjent innifsu jista' jikkuntattja lill-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq in-numri 20901531 jew 20901528 sabiex isiru l-arranġamenti meħtieġa mal-Kummissjoni Elettorali ħalli d-dokument tal-vot jitwassal għand il-pazjent.